Ix-xogħol fuq il-lift li se jaqqat iż-żona ta' Marsamxett mal-Mandraċċ jinsab fi stadju avvanzat. Il-proġett kien jinvolvi intervent tekniku u delikat biex in-nies ikollhom aċċess ġdid u dirett mis-sur tal-Belt Valletta. Waqt żjara fuq l-ant tax-xogħol il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Gino Kawki spjega li dan il-proġett ippreżenta sfidi kbar kemm mill-aspett tal-inġinerija kif ukoll min natura sensittiva tas-sit storiku. Qal li sabiex jitħares il-valuri tas-swar ittieħdet id-deċiżjoni li l-lift ma jinbenix fuq barra tas-sur. Spjega li dan kien ifisser li kellu jsir tħaffir dirett fis-sur. Proċess li sar b'reqqa kbira u b'xogħol metikolus li sar bil-mod u saħansitra bl-idejn. Fl-istess waqt inbniet struttura tal-konkrit fis-sur biex jinħoloq ix-xaft tal-lift. Is-sur Kawki qal li dan l-intervent qed jippermetti li jinħoloq aċċess modern u sigur bejn iż-żewġ żoni, filwaqt li qed tiġi mħarsa l-wirt storiku tas-swar tal-Belt Valletta. Waqt żjara fuq il-proġett il-Ministru għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli qalet li dan il-lift għandu jtejjeb sostanzjalment l-aċċessibilità fiż-żona. Spjegat li l-proġett se jagħmilha aktar faċli għan-nies biex jitilgħu jinżlu dirett lejn Marsamxett benefiċċju kemm residenti kif ukoll għat-turisti li ħafna minnhom jaqbdu l-ferri minn u lejn il-belt. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzot Soppardi qal li l-proġett qed jitwettaq b'investiment minn fondi Ewropej bħala parti minn riġenerazzjoni usa taż-żona ta' Marsamxett. Qal li l-lift se jnaqqas id-diffikultà għal pubbliku li bħalissa jridu jitilgħu telgħu wieqfa filwaqt li joffri alternattiva ta' mobilità aktar aċċessibbli u jsaħħaħ l-esperjenza ta' dawk li jżuru l-inħawi filwaqt li jitħares il-valur storiku tas-sit.